Il-Perit Grazzjella Galja ser tkun qed tiġi kooptit fil-Parlament wara r-riżenja ta' David Teik. Is-sema kien approvat unanimament mill-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista li tlaqqa l-erba' fil-għaxija. Kien il-kap tal-partit Bernard Grech li nnomina lil Grazzjella Galja li fl-elezzjoni tal-2017 kienet kandidat fuq 12 distrett, l-istess wieħed li minnu kien elett Teik f'elezzjoni każwali. Sa dan it-tant matul din il-laqgħa tal-Eżekuttiv, Veronica Perici Kalaxxone kienet eletta bħala s-segretarju internazzjonali l-ġdid tal-Partit Nazzjonalista wara li rebħet il-kontestazzjoni ma' Liem Xiberras. Perici Kalaxxone kisbet 59 vot mit-total ta' 89 vot illi intefa. Fis-qarrija l-Partit Nazzjonalista rringrazzja lil David Teik u lil Roslyn Borchnight għax-xogħol tagħhom filwaqt li awguna lil Grazzjella Galja u lil Veronica Perici Kalaxxone għar-rwol il-ġodda tagħhom.